F'artiklu ppubblikat f'Di Malta Independent Online, Ivan Grek-Mintoff mill-Alleanza Bidla għamil numru ta' mistoqsijiet lill-awtoritajiet dwar l-hekk imsejjaħ hijack ta' ajruplan li niżel f'Malta x-xahar li għadda. U qal li ħafna nies għad għandhom dubji kbar dwar x'verament seħħ dakinhar wara li l-Alleanza xandret filmat li ttieħed fl-istess ajruplan waqt l-inżul tiegħu f'Malta fejn il-passiġġieri deru u nstemaw iċabċbu u ma kienx jidher li hemm xi tensjoni abord. Ivan Grek-Mintoff staqsek u x'veru li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien infurmat bil-hijack sigħat qabel l-ajruplan niżel f'Malta. U staqsa wkoll jekk hux veru li ex-partitarji tar-reġim ta' Gaddafi li jgħixu f'Malta dan l-aħħar waqfu u qegħdin joperaw Partit Libjan f'Malta u jekk dan sarx taħt il-gwida ta' avukat Malti u jekk dan hux legali f'Malta. L-artikolist staqsa wkoll jekk ix-xeni ta' tixxir tal-bandiera ħadra minn wieħed mill-hijackers għandux x'jaqsam ma' dak il-partit ġdid u jekk dan kienx turija ta' saħħa min-naħa minnhom fit-territorju Malti u jekk kollox kienx kombinazzjoni. Ivan Grek-Mintoff staqsa wkoll jekk hux veru li żewġ allegati hijackers kienu se jiġu arrestati fid-detenzjoni oriġinali tal-ajruplan imma b'xi mod l-ajruplan kien devjat lejn Malta waqt it-titjira. U staqsa wkoll jekk il-passiġġieri kienux infurmati li l-hijack ma kienx wieħed ta' periklu għalihom u għalhekk il-video wara li qishom qegħdin xalata. U anke meta niżlu mill-ajruplan deru rilassati għall-aħħar. Fl-artiklu tiegħu Ivan Grek-Mintoff staqsa għaliex l-allegati hijackers tresqu fil-qorti f'Malta u ma teħdux fil-Libja minħabba li l-hijack seħħ fil-Libja u għalhekk jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni Libjana. U rrefera wkoll għat-teatrin li sar mill-Forzi Maltin quddiem il-qorti fil-miliet meta tresqu l-hijackers u teatrin tal-Prim Ministru fil-konferenza tal-aħbarijiet li xandret ukoll barra minn Malta meta qal instabu żewġ pistoli u hand grenade abbord meta fil-fatt kien diġà magħruf li dawn kienu tal-logħob. Ivan Grek-Mintoff qal li l-poplu tilef il-fiduċja fil-kapaċità tal-gvern li jgħid il-verità u jistenna li l-gvern iwieġeb il-mistoqsijiet b'mod fatwali.